Salvu Dalli li jtijġi akkużat bil-qtil ta' Ibnu Antwan Dalli għalli l-pulizija li l-Libnu kienu hobbu ħafna. Kien jajnu ħafna, kellu l-vizzju ta' droga u kien jmur miaw laqatta l-karitas sabiex jajnu jelep l-vizzju ta' droga. Xeddan l-ispettur Ki -no fil-bidu tal-kumpilazzjoni tal-kas ta', ta dalit li seħ fis 7 wissu għal fl-interrogazzjoni salvu dalli maruf bħala danger allu għallu li kien ankijat il-flus li l-ibnu u l s tiegħu sabiex sa l-affarijiet bażiċi fostom affarijiet li z li domċ L-imputat st-arma l-ispettur Arno li jibnu kien jitratta ħazin ħafna. Kien jisawtu u kien jiejdlu klim bħal kum kumiġnun. Fil-qortint għalli darba liben ben għalli l-missiru għabel noqtlok ma noqċkwit. Arnoqal li salvu għal li Antwan saħan sitra kien jiejdlu li jek juqtlu kien se jespeċal ħabs u l-ħabs għandu l bib li jpattu jelu. Saħan sitra fis sitta tal-Lulju salvu dalli għamel rapport li l-Polizija li jibnu taħda qatapon u għet jammilla ma kumpanija għazina. Fil-fat fil ortinat li l pulizija ħarġa ta' fil-konfront ta' Antwan Dalli u dawn kienu se jibdow jinstemmu fil-seduti tal-distret. Dan fil waqt li ma l-Polizija Antwan Dalli għalli kien heppalih. Da kien ta' s sebata wissu ftit jien qabel l-omicidju hu għant għandalli kien għamel rapport li hu beda jibat messaġi ta' d Uffiċjal -e tal-Pulizija Stephen Gulija xed li mara li kienet edha tipparkja u d residenza ta' dalli fħalaxa għalet li l-Pulizija li raġel ġej brota kien paniku maġġel. Daħal fid u ftit wara semet ħoss ta' sparatura. fil fat l-ispettur Kitar Nor rakonta li salvu għallu li dakinhar ta' delit, ibnu beda jgħajat minn barra, illum noqtlok żgur, fil-waqt li żgassa l u daħal fid-dar. li l-anzjan qabad is-senter fidu għax beża, ibnu qabes fuqu u l-missier qafas il-grillu. Mattir, l-ispettur ir rakonta li l-vitma waqa' malart imma b'xi il-vitma nexxilu jimxi u jidħol fid-doċċa. Antoine Dalli, kellu feriti fil zzokera. Salvu antil il-ġirintijaw bis senter fidu u għallilom biex iċemplu -e il pulizija u għall ambulanza għax kien kif qata' il-libnu. Li L-ispettur Fabian Fleri li kien l ewwel li fuq l-post, xiet li salvu dalli kien fil-gallarija. L-ispettur Fleri qal li fuq ix-xena ta' Delit sal li għallu l-klim digni la ġeja u l-missir staqsa jekk ibnu miex. L-ispettur Ki Tarnox qal li kif wasal fil-residenza fħalaxa sa' l-armatan nar fuq sodda u fil-kamra tal-banju kien hemm sink mimli bl-ilma Għal noċet li meta tkellem ma s-sihba ta' Antwan din għaltlu kif il-missir marjiex iż-żurri u ħalla d-darti għaw fħalaxa l-libnu Antwan biex jiex fija fl-imkien maħħaw mal-jedu. Izda t-leġġumat għabel seħi delit salvu dal li ketċa l-Antwan min residenza ta' ħalaxa u maħalliħx jiex iktarem. Min kja dan salvu ħalla li s-sihba ta' Anton u li tfal tal-kopja jiexu għem. kif l-owel ta' wissu meta salvu ketċa l-libnu mid-dar, is-sihba kienet talbet lajluna tal pulizija biex jiġbru l-affarijiet mid-dar. Antwan Dalli u familtu kienu marru jiexu frazzet fħalaxa. Fil-qorti naqt li s-tejn id delitt t-sihbati għaw għallet lill-Antwan li set tmurtejx u dan ħada ħażin ħafna.